Matul din is-sena kompla il-proġett ambizzjuż tal-Pulizija tal-Komunità li din is-sena ġie estiż għal Pjetà u Santa Venera. Dan il-proġett se jkun qed jiġi estiż ukoll għall-Imsida, Ħażebbuġ, il-Gżira, il-Mosta, l-Imġar San Ġwan, ix-Xajra u Ħażabbar. Apparti minn hekk kompla l-investiment fil-Korp tal-Pulizija bix-xiri tal-vetturi tat-tip 4x4 pickup trucks. F'dan il-perjodu l-Aġenzija għas-Sapport tal-Vittmi komplet tiġi imsaħħa u komplet tittejjeb is-servizzi tagħha fl-oqsma ta' drittijiet lill-vittmi. Dan sar billi twaqqaf l-ewwel ċentru f'Santa Luċija li opera s-servizz ta' sapport emozzjonali u anke dak ta' gwida legali. Dan apparti li se jkun qed isir ċentru fix-Xewkija f'Għawdex. Matul din is-sena l-Aġenzija għas-Sapport tal-Vittmi assistit aktar minn 1000 vittma. Fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sar investiment ta' xiri ta' inġenji ġodda fosthom trakk imsejjaħ Hydraulic Platform li laħħaq għoli ta' 70 metru. Dan huwa l-akbar trakk tal-flotta u sejn lid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'ħidmietu meta tinqala' emerġenza f'bini għoli ħafna. Fil-qasam tal-ġustizzja matul din is-sena ġew installati numru ta' scanners li bħalissa qed jintużaw biex isiru kopji diġitali tal-proċessi tal-qrati Maltin. Dan il-proċess qed ikattar l-effiċjenza fil-qrati tal-ġustizzja.